Wara li ma attendix għal vot fil-Parlament dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF, id-deputat tal-Oppożizzjoni Jerome Caruana Cilja ħarab milli jirrispondi mistoqsijiet tal-medja dwar l-istess suġġett. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, Caruana Cilja ġie mistoqsi dwar dak li qal il-kollega tiegħu id-deputat nazzjonalista l-ieħor Alex Borg. Flaqa organizzata mill-eks deputat nazzjonalista Edwin Vassallo, deskritta bħala reazzjoni għal vot fil-Parlament dwar l-IVF, Alex Borg qal li huwa ma votax kontra l-partit iżda favur il-partit. Saħansitra qal li bil-vot tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista li votaw iva inkiser l-istatut tal-istess partit. Mistoqsi dwar dan u dwar jekk jaqbilx mad-dikjerazzjoni tal-kollega tiegħu, Jerome Caruana Cilja ħarab mid-domanda u sab refuġju fid-domanda ta' Net News biex ma jagħtix risposta. Jerome, il-deputat Alex Borg, il-kollega tiegħek qal li bil-vot tiegħu fl-emendi fil-liġi tal-IVF fil-Partit Nazzjonalista kiser l-istatut. Taqbel miegħu iva jew le? Diġà saru tweġbiet barda m'għandix xejn nżid. Le, inti taqbel miegħu iva jew le? Risposta ċara. Għandna bżonn minn għandek? Għaliex skomdu twieġeb, Jerome? Madankollu tweġibiet minn Caruana Cilja fuq din il-materja qatt ma waslu għand il-medja. Fil-fatt Jerome Caruana Cilja jibqa' l-uniku deputat nazzjonalista li baqa' ma tkellimx dwar il-pożizzjoni uffiċjali tiegħu dwar jekk jaqbilx mal-emendi fil-liġi tal-IVF. Dan minkejja rapporti li Jerome Caruana Cilja ma kienx favur l-emendi mresqa. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali qalu li s-silenzju ta' Caruana Cilja darras mhux ftit partitarji nazzjonalisti. Fil-fatt iddeskrivewh bħala politiku b'nuqqas ta' stoffa e kif beża jagħmel pubblika l-pożizzjoni tiegħu dwar din il-materja tant importanti li tolqot lil bosta familji Maltin u Għawċin. Din il-kwistjoni tal-IVF komplet tikkonferma l-qasma, il-ġlied u l-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista.